fejn jiena bdejt ma nafx jiena minn fejn ġejt memorja issi li tpruvajt naħrab iżda jien ma stajtx il-ħossu damdin tmija u tiċrit ġuf mikrija żmill-imħabba sabet min ma fimx għamilt ħażin fejn jiena nqatt nwassallek dan il-kliem kif ma tismax jatlek ma żomni tridx għal-ftit ġismi biċruq nisblaw ġuq nibki għal-ftit żmien qasir kollox kien għaddej ħari il-ħajja nċemmet fakkatajn swaba qalbidejn saqajn mod metikolus wara 7 xhur ġuf mikrija żmill-imħabba sabet min ma fimx għamilt ħażin fejn jiena nqatt nwassallek dan il-kliem kif ma tismax ngħijatlek ma żomni tridx għal-ftit ġismi biċruq nisblaw ġuq nibki nisma ismi mqara l-ftit anke wara l-lum grazzi ta' dawn ix-xhur inħallik fisli titmim. Proset, Kevin. Grazie ħafna. L-esperjenza tiegħek fil-konkors Kanzunetta Indipendenza. Kienet esperjenza sabiħ ħafna, din kienet it-tieni sena u dis-sena irnexxieli wkoll nirbaħ il-premju tal-pubbliku tat-televoting allura għalija kienet xi ħaġa verament speċjali. Le, bażikament. Issa, l-proġetti li jmiss fuq xi qed naħdmu. Mela, proġetti li jmiss. Għanna affarijiet fil-ħsieb għalissa nżommu għamna għamisturi. All right, ħajħalli għamna segreti, surprise. Mat il-qoddim, eżatt, mat il-qoddim nibdew nisvelaw bil-mat il-mod. Tajib, kif minn aħna ovvjament għandhom ta' daw kolla li għandhom il-programmi u koll fuq net television, najdu l-ek li ovvjament ċini kollok xaħġa x'titħabbrilna tikkuntattjana li ġaħna bil-qalb kolla ħna nuħdu pjaċir illi inwaslu talent Malti, partikolarment mbagħad dawk li jkunu kellhom sem tagħhom ukoll fil-konkors Kanzunetta Indipendenza għaliex il-konkors jagħti pjattaforma tajba ħafna lill-kantanti Maltin u allura mbagħad nuħdu pjaċir nibqgħu nifollowjawkom, insegwukom. Grazzi ħafna Kevin. Mela ħankomplu hawnhekk mal-maraton.